Ġew ippubblikati regolamenti tal-proċeduri tal-Qorti tal-Familja flimkien mal-avviżi u l-leġiżlazzjoni sussidjarja relatata meħtieġa biex tibda l-implementazzjoni tar-riforma tal-Qorti tal-Familja f'Malta. Dan ġie ppubblikat mill-Ministeri għall-Ġustizzja u għall-Politika Soċjali u l-Familja wara li din tħabbret mill-Prim Ministru Roberta Bela nhar il-Ħadd li għadda. Dan huwa pass importanti fl-impenn tal-Gvern biex joħloq sistema ta' ġustizzja tal-familja aktar effukata fuq it-tfal, aktar aċċessibbli, aktar effiċjenti u aktar sensittiva għal ħtiġijiet tal-familji. Ir-riforma tintroduċi qafas proċedurali ġdid maħsub biex jilħaq bilanċ bejn il-protezzjoni fl-aħjar interessi tat-tfal, il-ħolqien tal-istrutturi u rwoli professjonali meħtieġa biex jiġi garantit servizz ta' kwalità għolja u l-introduzzjoni ta' proċeduri u termini aktar ċari ħalli titjib l-effiċjenza tal-proċeduri tal-familja. L-avviż jistabbilixxi l-ewwel ta' Ottubru bħala d-data meta l-maġġoranza ta' din ir-riforma se tidħol fis-seħħ. Il-leġiżlazzjoni l-ġdida tqiegħed l-itfal fiċ-ċentru tas-sistema tal-ġustizzja tal-familja billi ssaħħaħ kemm il-parteċipazzjoni tagħhom kif ukoll il-protezzjoni tagħhom matul il-proċedimenti tal-familja. Din tintroduċi proċeduri aktar ċari u salvagwardji aktar b'saħħithom biex jiġi żgurat li l-vuċi tat-tfal u l-aħjar interessi tagħhom ikunu rappreżentati b'mod effettiv. Il-Ministru Clifton Grima qal li din mhijiex sempliċiment bidla fil-liġi, imma se tagħmel il-ġustizzja tal-familja aktar umana, aktar aċċessibbli u dejjem mibnija madwar l-aħjar interess tat-tfal. Li ser twassal biex il-parti l-kbira tar-riforma tidħol fis-seħħ propju mill-ewwel ta' Ottubru. Din hija riforma li tpoġġi l-itfal u anke lill-familji fiċ-ċentru b'aktar protezzjoni, proċeduri aktar ċari, proċeduri aktar effiċjenti u aktar appoġġ professjonali għal dawk illi propju jkun għaddejjin minn mument daqstant sensittiv. Lan huwa wieħed ċar li jkollna sistema ta' ġustizzja illi tkun aktar umana, tkun aktar aċċessibbli u aktar effettiva u fuq kollox tħares l-interess tat-tfal. Il-Ministru Michael Falzon saħaq li fiċ-ċentru ta' din ir-riforma hemm il-benesseri tat-tfal u kollox idur mal-aqwa kura u ħarsin ta' minuri ta' ġenituri li jkunu għaddejjin minn separazzjoni. Il-Ministeru għall-Ġustizzja diġà beda bil-ħidma fosthom bit-twaqqif tal-Uffiċċju ta' Appoġġ, it-trasferimentu t-tisħiħ tal-funzjoni tal-avukat tat-tfal, ir-reklutaġġ u t-taħriġ ta' professjonisti speċjalizzati, l-iżvilupp ta' proċeduri operattivi standard u l-implementazzjoni tal-istrutturi meħtieġa sabiex il-qafas il-ġdid ikun jista' jopera b'mod sħiħ. Fil-waqt li qed tkompli l-ħidma fuq l-implementazzjoni, l-attenzjoni diġà bdiet tiffoka fuq it-tieni fażi tar-riforma tal-Qorti tal-Familja.